Metodija Popov ta' 40 sena mill-Maċedonja ġie kkundannat 18-il xahar ħabs u Boban Smikovic ta' 45 sena mis-Serbja baqa' jinżamm arrestat b'rabta ma' serqa li kienet seħħet f'Diċembru li għadda fil-Mosta. Is-Serb ġie mixli wkoll li waqt dan l-allegat reat kellu arma jew munizzjon fuqu u ġie mixli wkoll b'numru ta' serq ieħor fosthom minn appartamenti fin-Naxxar u minn sit ta' kostruzzjoni u ħanut tal-merċa f'San Pawl il-Baħar u serqa oħra minn karozza f'Ħal Qormi. Il-prosekuzzjoni spjegat kif fil-11 ta' Diċembru kienet seħħet serqa f'Di Convenience Shop fil-Mosta minn żewġ tirġiel li wieħed minnhom kien armat u ma kienu ħarbu minn fuq il-post b'karozza li kienet mibjuwa lil persuna li tiġi minn Boban Smikovic. Spjega kif wara mill-investigazzjonijiet ħareġ li Boban kien involut f'numru ta' serq differenti u Popov ġie arrestat war li Boban Smikovic ikkopera mal-pulizija. Dan ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Boban Smikovic qal fil-qorti li kien waqaf jaħdem wara li qabad il-vizzju ta' droga u ċaħad l-akkużi miġjuba kontrih.